Fl-ewwel jum tal-kampanja elettorali Robert Abela għażel li juża l-ambjent biex jiġbor il-voti u jiskorja punti politiċi. Iżda jidher ċar li la Abela u lanqas il-Partit Laburista ma fadallu kredibilta fejn jidħol l-ambjent. Dan der evidenti mill-biżibilju kummenti li kitbu ħafna persuni fuq il-medja soċjali kull fejn deru il-wedi ta' Abela bħal dik riċiklata ta' żona pedonali fil-Furjana u l-wedi ta' aktar spazji miftuħa. Fost dak li nkiteb fuq Facebook kien hemm min fakkar kif il-Labor fl-modi tkellem ħafna dwar l-ambjent u qal li kien se jtih priorità u fakru fil-billboard tal-Labor tal-2013 li kien jgħid li l-ambjent se jkun priorità ewlenija. Ħafna kitbu li wara li l-Partit Laburista fil-Gvern ħarbat kompletament l-ambjent, issa qed jipprova jiġbor ġieħu. Oħrajn kitbu li f'9 snin il-Labor m'għamel xejn fil-waqt li kien hemm min b'sarkażmu awgura lil Ian Borg għal proposti fl-ambjent. Dan għaliex Borg sar sinonimu mal-isfreġu tal-ambjent u l-qirda ta' mijiet ta' siġar minn diversi żoni fil-Gżejjer Maltin. Bin-nies jikkummentaw bis-serjetà what a joke l-ewwel ta' April baqalu ftit u issa l-ħdura wara li qrittu kullimkien hija ipokriti. Persuna oħra li kkumentat qalet li din hija gimmick bħalma kienet il-weda tal-villaġġ tal-Karnival, filwaqt li kumment partikolari qal li l-Labor lanqas spot ġo gallerija ma ħalla aħseb wara.